Ir-residenti ta' Birzebbuġa laqgħu tajjeb ħafna l-aħbar li l-Gvern ser jinvesti f'żewġ proġetti ta' faċilitajiet sportivi fil-lokalità tagħhom. Il-proġetti sportivi jinkludu l-bini ta' pitch tal-water polo u ta' ground tal-futbol li ilhom is-snin imwedin minn gvernijiet nazzjonalisti iżda qatt ma twettqu. Kellu jkun il-Gvern Laburista li jieħu azzjoni sabiex jiżdiedu l-faċilitajiet sportivi fin-naħa ta' isfel ta' Malta. Ir-residenti sostnew ma' One News li din hija inizjattiva tajba ħafna illi kienet meħtieġa u li ser jibbenefika minnha kulħadd. Inizjattiva tajba ħafna, konna nistennew ħafna żmien madwar 20 sena biex forsi jirranġa xi ħaġa qatt ma ta' kastana. Għal kulħadd jiġi sabiħ. U jiġi komdu għat-tfal. Waċċuh bħali. Biċċa xogħol tajba ħafna illa nistennew żmien twil. U vera, u proset il-Gvern, għax aħna u għek mixtiqin ħafna. Tikbiħ taraħ, ġifir kif smajna li se jirranġaw teċ kien fraħ, nedna fl-axħar se naraw ħlest il-pitch. Id-daq xej ground li jaw, spiċċa. Issa għall-erwieħ, il-poplu ta' Birzebbuġa ferħan ħafna li din inizjattiva ħatimxi mill-aktar fis. Fi frar tas-sena l-oħra l-Gvern Nazzjonalista kien ħareġ it-tender sabiex jibda x-xogħol. Iżda x-xogħol xorta waħda ma nbedix. F'Jannar li għadda, waqt żjara li għamel f'Birzebbuġa, il-mexxej Laburista Joseph Muscat kien wiegħed li gvern ġdid ser imexxi dan il-proġett mill-aktar fis. Il-ħamis, il-Gvern ħabbar li ser ikun qed iwettaq dawn il-proġetti ta' aktar minn 3 miljun euro fil-lokalità ta' Birzebbuġa. Ix-xogħol fil-pitch tal-water polo ser jibda fit-tieni ġimgħa ta' Ottubru, fil-waqt li x-xogħol fil-ground tal-futbol huwa ppjanat li jinbeda is-sena d-dieħla. Intant il-Gvern qed jaħdem ukoll sabiex jibda l-proġett ta' tisbieħ tal-promenad tal-Qajjenza.